Fil-ġimgħat li ġejjin Malta se tniedi l-ewwel qafas regolatorju fid-dinja li se jwassal għat-tnedija ta' regolatur ġdid bilan li jiġu regolati servizzi relatati mas-setturi tal-blockchain u tal-intelligenza artifiċjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Schembri ħabbar dan waqt il-konferenza Tal-Blockchain fiċ-Ċentru Finanzjarju Internazzjonali ta' Dubai. Waqt din il-konferenza li għalija attendew bosta investituri internazzjonali interessati fis-settur tat-teknoloġija blockchain, is-Segretarju Parlamentari Silvio Schembri għal il-Gvern Malti ħadem bisħieħ flimkien mal-industrija sabiex joħloq qafas regolatorju bla ma tiġi maħnuqa l-innovazzjoni f'dan is-settur dinamiku. Ħabbart ukoll kif fil-jiem li ġejjin ġewwa pajjiżna ħankunu qegħdin nwaffqu qafas regolatorju fejn ħankunu qegħdin nirregolaw it-teknoloġija blockchain, distributed ledger, allura technology, kif ukoll teknoloġiji oħra marbutin fosthom artificial intelligence, big data u attivitajiet oħra relatati. Waqt iż-żjara tiegħu f'Dubai, is-Segretarju Parlamentari Schembri iltaqa' mad-Direttur Ġenerali ta' Smart Dubai fejn kienu diskussi opportunitajiet ġodda ta' kooperazzjoni bejn il-Gvern Malti u l-Gvern ta' Dubai fil-qasam ta' teknoloġija blockchain. Segretarju Parlamentari qal li dan għandu jwassal sabiex permezz ftehim ġdid pajjiżna jaqsam l-esperjenza tiegħu fil-qasam regolatorju filwaqt li iż-żewġ pajjiżi jaħdmu jitfid fuq proġetti ta' implementazzjoni tal-użu ta' din it-teknoloġija f'diversi oqsma. Bidna interess qawwi ħafna anke minn kumpaniji internazzjonali għax tajb li nsemmu li diħa nkunu l-ewwel pajjiż li nkunu din nwaffqu dan il-qafas regolatorju. Mbagħad dawn l-industriji avviċinawna wkoll uffiċjali għolja mill-Gvern ta' Dubai fejn qegħdin għaddejjin b'diskussjonijiet ukoll mal-istess gvern sabiex naraw kif iż-żewġ pajjiżi jistgħu jaħdmu iktar fil-qrib ta' xulxin u jekk Alla jrid jien fiduċjuż kif fil-futur ħankunu qegħdin naraw li dawn id-diskussjonijiet ħajkunu qegħdin ħallu frott meħtieġ. Segretarju Parlamentari Schembri qal li bilan li jiġi attirat aktar investiment f'Malta stieden lil dawn il-kumpaniji biex jestendu l-operazzjoni internazzjonali tagħhom fil-ġurisdizzjoni Maltija fejn ikunu jistgħu wkoll jaċċessaw is-swieq Ewropej.